Daħlet fit-tinjum tagħha l-maratona tal-volleyball li qed issir bris id-dar tal-Providenza. Kif fis-6 ta' filgħaxija tal-ġimgħa bdiet l-isfida ta' 53 siegħa logħob bla waqfin. Matul it-13 edizzjoni ta' din il-maratona illi tibqa' sejra sal-ħadd f'nofs il-lejl minn barra l-40 plejer protagonisti qed jagħtu semhom ukoll madwar 200 volunteer. Net News tkellem mad-direttur tekniku Stefan De Celis fejn spjega li l-preparamenti għal din il-maratona jieħdu diversi xhur. Bħala direttur tekniku aħna x-xogħol jibda minn frar. Tibda taħna bħala kumitat organizzattiv, tibda tara x'hemm bżonn x'm'hemm bżonn, sa żżid fuq is-sena fuq is-sin ta' qabel se tagħmel ġdid u se tibda. Bħala training per se tekniku jibda jisu 4 ġimgħat qabel fejn dawn l-atleti li taraw anke warajja u oħrajn li hawn prattikament huma kollha players tal-indoor mhumiex tal-outdoor. Allura għandek 4 ġimgħat training 3 darbit fil-ġimgħa fejn ġew esposti l-elementi differenti ta' xemx, rieħ, sħana bil-lejl. Fej daw jitrenu għalihom ukoll bes ma ħnifhim dejjem nilagħbu fiha. Il-plejers bħalissa għaddejjin f'xift ta' satejf li jilagħbu satejf filgħodu u bil-lejl nilagħbu 3 sigħat. Minħabba li kull daqshekk sħana, però issa naffordjaw intaw dik in-naqr iktar matul il-lejl. Bħala atleti għandna li żar waħda ta' 14-il sena u l-ikbar wieħed 51. Huwa qal li apparti l-element sportiv, il-maratona toffri wkoll spettaklu għall-familja kollha. Net News tkellem ukoll ma' Marvin Mikallef, wieħed minn coaches li qed jagħtu semhom għal din il-maratona, fejn qalilna li inizjalment madwar 70 atleta applikaw għal din il-maratona. Iżda wara li saru diversi sezzjonijiet ta' training, b'kollox intażlu 40 atleta u issa maqsuma f'5 timijiet. Aħna qegħdin tim tajjeb, qegħdin tim ta' 8 din is-sena. U wieħed jikkaverja lil ieħor biex bħala coaches niġu qisna supervisors biex aħna naraw il-players ma jqoshom xejn, jekk għandhom bżonn intellaw issir ċertu ħinijiet, jekk iridu nqajmu xi nies li minn pereżempju ħajlab fl-10 tmur tqajmu nofsija qabel 3 kwarti qabel. Ikun hemm dik ir-roster, ikun hemm timetable li hija fitta ħafna, il-timetable għax tittieħosib il-laundry, tittieħosib id-drinks, tittara. Dis-sena minna xi ħaġa vera tajba illi ġibna magna tal-ilma biex ma jkunx ħafna ħela ta' plastiku x'naf jiena. Net News tkellem ukoll mal-parteċipanti fejn appellaw lil pubbliku sabiex jgħin billi jagħti d-donazzjonijiet tiegħu ħalli d-dar tal-Providenza tibqa' toffri l-aqwa servizz lil persuni b'abiltajiet varji u persuni li huma tassew fil-bżonn. Tad-dar tal-Providenza kull sena għandha bżonn ħafna flus biex tirranja u l-affarijiet tagħhom u ovvjament naqra li nagħmlu aħna huwa ftit mill-flus li jkollhom bżonn. Hija xi ħaġa sabiħa x'apparti li qed nagħmlu l-volleyball aw id-divertiment aw il-kant jkun għaddej aw l-ikel u hekk, ġifieri naħseb li hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Hawnhekk hawn ammont ta' nies, ammont ta' residenti illi joqogħdu f'din id-dar ħlief ġid ma tagħmilx. Imma sfortunatament everything has a cost. Kollox jiswa l-flus, mela aħna qegħdin hawn nagħmlu daw it-3 ijiem fis-sena plus training. Ix-xemx ma taħfrilna qatt. Jiġifieri għal dik biss nappella n-nies illi għejnuna. Daw il-pjesa tagħmlu l-parti tagħhom qed ibagħtu fix-xemx qegħdin jagħmlu s-sagrifiċċju tagħhom kull meta huwa lil pubbliku jekk jagħti 5 euros hija għajnuna u ta' kuraġġ lill-atleti biex jibqgħu għaddejjin sal-aħħar tal-maratona. Desiree Grek, Net News.